Ġiet fit-tmiem l-Expo tant popolari ta' Playcon li saret tokkupa appuntament annwali fil-kalendarju ta' avvenimenti f'pajjiżna. Expo ta' 4 tiem li ġabar taħt saqaf wieħed esponenti lokali u internazzjonali fis-setturi tal-esports u l-video games. Fil-fatt aktar minn 25 kumpanija li jiżviluppaw il-video games u jorganizzaw esports ipparteċipaw f'dan l-Expo fl-MFCC f'Taqali. Kerstin Kirkop, wieħed mill-organizzaturi ta' dan l-avveniment stqarma One News kif eluf ta' studenti, żaru dan l-avveniment permezz ta' kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Edukazzjoni. Ewwel jumej ġew madwar 5,000 student mill-iskejjel kemm primarji u sekondarji u mbagħad kemm issibtu kemm il-ħadd kien miftuħ għall-pubbliku. Fost l-attivitajiet li saru kien hemm ukoll summit b'kelliema lokali u internazzjonali li qasmu sibijietom fuq il-futur ta' din l-industrija. Il-pubbliku kellu wkoll l-opportunità li esperjenza teknoloġija bħal virtual u augmented reality u l-intelligenza artifiċjali fost ħafna oħrajn. L-għan ta' tal-avveniment huwa illi nuru lil pubbliku hemm barra li hemm opportunitajiet f'dawn l-industriji speċjalment bħala karriera u mhux ġast bħala persuna jilgħab il-video games bħala player, però hemm anke opportunitajiet fejn jitlu video game developers, graphics artists, photographers, videographers u anke aktar opportunitajiet. Dan l-avveniment ġie mtella minn GMR flimkien ma' Gaming Malta u l-Ministeru għall-Ekonomija.